Id-dizugwaljanza li għet joħloq Joseph Muscat f'Malta hija ċara f'ħafna ċifri u f'ħafna fatti. Għal Joseph Muscat inti min daqs sħatiħor. Bħal fl-istorja Orwelliana, għal Joseph Muscat uħut u ma aktar indaqs minn oħrajn. Dizugwaljanza. Joseph Muscat qed jirġa' jibbaża l-ekonomija fuq il-pagi baxxi. Waqt li tal-qalba jiddixxaw fi flus il-ħaddiema. Mijiet ta' ħaddiema fi skema mal-General Workers Union bla drittijiet u blan aspaga. paga imma l-ġener workers union ta' li minn fuq darom. Dizugwaljanza. Il-ħaddima u l-pensionanti batu għafsa fuq il-paga u t-ħul ta' bżidiet mizeri u għoli tal-ħajja jirranka. Imma tal-qalba id-daxlu 50 ġranet dakil l-ħaddim id-daxħal f-xar. Inti tritt mur t propieta jew tikri bil-prezzijiet kifin l lum waqt li l-gvern ta' Joseph Muscat ma' milx proġett wieħed ta' housing soċjali ferba snin sħax, imma jagħti is sit fejn hemm l-ITS għal prezz tant baxx li meta tikkalkolaħ jiġi li ikun plot normali ta' bittletin 30 elf lira Maltija l plot Diżugwaljanza. Il-faqar jizdied bit-ċifri tal-gvern stess u l-gvern jagħti l foqra somma fenomenali ta' 60 centezmu fix xar Waqt li tal-qalba jiffangaw u l-Prim Ministru sal tal stess isuqhom sal-aħħar tal-leġislatura se jkun ħataf 70.000 euro tal-li ta' parsi suq il-karrozza tiegħu stess soċjalisti ta' xampanja u l-kavjar. Jew forsi mhux daqshekk sofistikati, soċjalisti tal-minibars fid-Dubaj li qed joħolqu l-inġustizzja soċjali tad-diżugwaljanza ċara.